nisma spiss in-noti tal-mużika l-qari tal-letteratura Maltija. Jien, il-Palazz ta' Sant’Anton. Kulmeta nħares fil-mirja ta' dawn il-kmamar naqbad ir-rifless ta' dawk lil-qajthom hawn bejn dawn il-ħitan. Il-mirja jġibu lill-memorji ta' dawk kollha li kienu hawn. Jgħaddu minn quddiem għajnejja wieħed wieħed. Nerġa' nisma'hom jitħattu jargumentaw. Nerġa' narahom jieklu jixorbu. Isu l-bieraħ. Xi ħun ġew minn artijiet imbeda. Dan wieħed minnhom ara, Hirohito kien jismu, dak iż-żmien prinċep tar-renju tant kbir, il-Ġappun. Aktar tard kellu jsir imperatur. Hawnhekk xettel xitla b'tifkira ta' żjara tiegħu. Mal-milja ta' żmien saret siġra l-ġmil tagħha, saqqija l-ilma tal-ġwiebi, indukrata x-xemx, rajta tikber ftit ftit ma' kull ġurnata, xar u sena li għaddiet minn fuqi. Kull darba tfakkarni fil-ġuvnot li fideħ fl-imkien moħrajn kellu jżomm id-destin tal-umanità. Riflessi tal-mirja li minnhom jintlemħu tant personaġġi, illum nistidinkom tisimgħu lill-vjolinista żagħżugħ Stefan Kalleja. Thank you.
Thank you.